Etienne Farrugia ta' 45 sena minn Ħażebbuġ baqa' jinżamm arrestat wara tressa l-qorti akkużat pussess ta' kokaina, eroina u kannabis. Fil-qorti l-akkużat li jaħdem bħala xufier ta' minibus ġie akkużat ukoll li kiser il-kundizzjonijiet tal-libertà proviżorja. Ir-raġel ġie arrestat wara prova jaħrab mill-pulizija bil-karozza fejn fuqu allegatament instabet id-droga. L-akkużat wieġeb mhux ħati. Francis Bowell ta' 45 sena mill-Fgura ġie kkundannat sentej ħabs sospiżi għal 4 snin wara li ammetta li ħaraq van f'Birkirkara f'Jannar li għadda. Fil-qorti ħareġ kif ir-raġel diġà xellef difreħ mal-ġustizzja hekk kif tressaq fuq akkużi ta' moħqrija tal-annimali fost l-oħrajn. Fis-sentenza tagħha il-maġistrat ordnat lill-akkużat iħallas iżjed minn 500 euro lis-sit tal-karozza fi żmien 6 xhur. Abdi Malik Omar Ismail ta' 27 sena mill-Etjopja intbagħat 9 xhur ħabs wara li ammetta li kisser ħġieġa ta' lukanda ewlenija f'San Ġiljan u kkawża madwar 2000 euro fi ħsara. Fil-qorti ġie spjegat kif dan il-każ beda minn ġlieda. L-avukat tal-għajnuna legali qalet kif l-akkużat u lest iħallas l-ispejjeż. Il-prosekuzzjoni wriet it-tħassib tagħha għal fatt li l-akkużat m'għandux indirizz fiss u aktar x'kien qed jgħix f'bini abbandunat f'San Ġiljan minkejja li qal li kien residenti f'Għawdex.